mistieden. Mateos Grasso, insellim lekun il-qak fil-program b'dik id-daħqa tas-soltu. Mela, Inti Vittma. Isu ħafna nies iħossuhom vittmi Luis. U għax jiena ejja nitkellmu fuq l-erja tiegħi tax-xaħam u tat-toning. U għax jiena għandi tfal, u għax bħalissa ħatibda sħana, u għax pereżempju jiena diġà norqod tard mela m'għandix iktar ħin, u għax jiena l-ġenetika tiegħi għadma kbira, u għax jiena twelid Malta, u għax jiena ma twelidx Malta, dejjem għandna 1000 skuża jekk irridu biex inħossuna vittma. U qed isibu iktar ma jgħaddi żmien illi iktar ma inti forsi mhux biss dawk l-affarijiet li tħoss imma kważi anke tivvinta affarijiet ġodda biex tħossok vittma daka iktar ħataħdem kontrik. Iktar moħħok ħajjieħdok in-naħa l-oħra kontra ta' fejn tixtieq illi tasal biżmien. Ġifieri, jekk jien noqgħod ngħid isma' għax jiena il-ġenetika tiegħi l-għadma tiegħi ħoxna u naf illi għandi bżonn inneħħi l-pis, jien awtomatikament iktar ma ngħidlek iktar ħammur lejn in-naħa tal-falliment milli biex nonqos. Diħa norbota naqra wkoll illum Louise ma nitkellimna l-aħħar darba għax ħafna nies baqgħu jsemmu ili il-famuża rubber band. Il-rubber band. Illi meta inti tajt jiena ħoxna ma ddumx ma terġa' tispiċċa fl-istess post anka jekk bdejt tagħmel drawwiet ġodda mela biex għal min forsi ma ranix jew min rana nfakru ftit. Edna illi inti trid tajt isma' jiena kont ħoxna imbaċċa seħla tixtieq kont. Illum hija l-ewwel ġurnata tiegħi fit. Għax meta tajt hekk moħħok ħajbda jgħid isma' stenna ħi. Bħala persuna fit jiena x'nagħmel mela? Bħala persuna fit, peress li għandi isu DNA, identità ġdida, jiena niċċaqlaq iktar, nikol aħjar, eċetera. Jekk ngħid jiena ħoxna imma qed nipprova nonqos, il-moħħi qed ngħidlu żomm naqra ħej. Inti jessaġ ħoxna imma qed tipprova tibdel naqra. Ma jdumx ma jgħaddi żmien ma terġa' bħalla sklut tispiċċa back to square one. Milli qed nisma' s'issa min-naħa tiegħek huwa xi ħaġa kwistjoni tal-moħħ. Però hemm ukoll kwistjoni oħra biex għal min qiegħed jismana u jiena nara wkoll. Il-vuċi tal-poplu ħamru nies. Jiena ħle l-poplu Malti għawċ. U iva, narak bl-aħmar u l-isfet. Hemm min jikol eżaġerat, iżjed minn forsi nies oħra u jibqa' stekka. Naqblu. Ekku. U hemm min forsi ma jieħu xejn u ma jikolx u jintefaħ. Issa ħankomplu fuq l-argumenti. Ta' ma xtaqt li nispjegaw. U eżempju, ma sajx ġibt eżempju aħjar, Luis. U kemm għandek raġun. U ħadd ma qal li d-dinja hija ġusta. Mela per eżempju, sorry l-qatt il-mike, nafx għaddu xi jinstema? Le. All right. Knockout. Per eżempju, hemm min jgħidlek il-baqar jiklu l-ħaxix u jekk xienu mela x'in il-problema? Il-ħaxix jew il-baqar? Hija l-baqar il-problema illi l-forma tagħhom hija kbira. Mela jiena jekk nipprova nkun pereżempju bħal xi persuna Afrikana minn daw eżempju l-erja tan-Niġerja taron kollha muscles u hekk, jekk jiena u persuna minn hemmhekk ħramlu l-istess training, dak il-persuna ħejġi muskulat sabiħ hekk u jiena bli nibqa' kif jien. F'liema sens illi il-ġenetika tiegħi ħadd affettwa ħafna wkoll. Però ġenetika, metabolizmu. Ekku, u l-metabolizmu wkoll huwa affettwat xi ftit jew mill-ġenetika, però tajba qedaw. Mela parti mir-riżultati li ħaġġib granted huma l-ġenetika, parti kbira oħra huwa x'tagħmel inti. Jiġifieri persuna jista' jkollha ġenetika simili ħafna ta' persuna oħra u tidher totalment differenti minħabba li jagħmlu affarijiet totalment differenti. Mela jien nista' nolli l-bandira l-bajda ngħid għax il-mami tiegħi imbaċċa mela jiena jfisser illi ħaneħxien jew jiena ħoxna u ħanibqa' ħoxna. Jew ngħid x'se nagħmel biex mhux talli ma nżidx talli jiena nasal lejn it-targets tiegħi. U kemm il-darba semmejna eżempji ta' anke nies famużi illi per eżempju jinaħob naqbad ħafna Beyoncé. Dik Beyoncé jekk tiekol, tajjeb naqra mhux ħażin, l-istruttura tagħha turik illi ħassir mara kabbarija. Imma bil-kontra tissen ħafna u tiekol tajjeb per eżempju hemm min anka jidher irqiq jew tidher irqiqa u jbagħtu mid-diabete jew mill-kolesterol. Jiġifieri din mhix kwistjoni ta' jekk tkun imbaċċaġġ tkun hekk, anzi hemm terminu vera joġobni u vera jgħod ma dar saqsejtni inti Luis, illi aħjar tkun fit
u fett mill-irqiq u ma tiċċaqlaqx. Ġifieri, persuna li hija mbaċċa imma tiċċaqlaq normalment hija aktar b'saħħitha minn persuna dejjem bil-qiegħda u irqiqa. U tikol kemm trid. Ejja ngħidu. Tikol kemm trid sa ċertu punt għax imbagħad kif semmejt tajjeb inti l-metabolizmu. Mela ċara ħafna illi kull 10 snin il-metabolizmu tagħna jieħu daqqa żgħira jew kbira l-isfel. Issa huwa xogħolna illi aħna nagħmlu dan l-exercises li qed insemmu ġimgħa wara ġimgħa Louise, illi fihom inħadmu l-muscles. Għax meta aħna ħaddimna l-muscles, żidna dak li ngħidulu it-toning. Meta ħanżidu t-toning, ħanżidu il-metabolizmu. Mela b'mod naturali, pereżempju, persuna li llum għandha 30, bdiet nieżla fil-metabolizmu kull 10 snin. B'mod naturali mingħajr training. Tajjeb, l-istess persuna kull 10 snin, flok ma ħatinżel bl-istess speed, bl-istess aġla, ħatinżel ħafna iktar bil-mod. Allora meta mbagħad iż-żewġ persuni għandhom 80, pereżempju, waħda tidher kemm għandha żmien? 50, 60 Alla jberika u jew 80, u liħor ta' 80 blider ħafna ikbar minn. Ma kif semmejna l-metabolizmu? Kif jaħdem il-metabolizmu? Fuq kulħadd differenti, fuq kulħadd? Mela, ara, hemm affarijiet li nistgħu nagħmlu biex intejbuh. Issa forsi ir-rata ta' kemm. Ħa nispjegaw x'inhu eżatt il-metabolizmu. Ħana mu daqsxejn b'mod sempliċi ħafna ta' isu dik il-magna illi taħdem biex dak illi kilna u dak illi xrobna nutilizzawh. Issa nutilizzawh biex aħna nissaħnu, biex aħna ngħixu, biex aħna nitkellmu, biex ħadd bħal li nkollu jferfer bidejh anke ċaqlaq idejh. Tajjeb, nużawh għal kollox. Literalment kull ħin anke meta aħna reqdin, ġisimna għadu mixawl. Mela dak il-ħin anka billi inti qed taħraq il-kaloriji, konsejn l-kategoriji, ma nafx għalfej. Anka riqet taħraq il-kaloriji. Anka riqet, inti meta mbagħad ma tibqax ħajja jew ħaj illi nifqu naħarqu l-kaloriji, hija il-ħin kollu qed nużaw l-kaloriji. U l-metabolizmu qisu inħobb niddiskrivih bħal dak il-fireplace. Illi dak li kilt tajjeb qed jużah, qed jaħarqu, qed jagħmel użu tiegħu. Issa, meta dak il-metabolizmu ma jkunx qed jaħdem tajjeb, ħafna mill-kaloriji flok ma jintuża jiġi storjat, jinżamm bħala xaħam. Imma x'nistgħu nagħmlu wkoll apparti il-ġenetika illi forsi mhux ta' kulħadd l-istess, mhux il-metabolizmu ta' kulħadd huwa daqshekk effiċjenti. Jekk aħna ħaniċċaqalqu u kif qed ngħidu ħanżidu t-toning speċjalment, b'mod ċar l-effiċjenza ta' dak il-metabolizmu ta' dik il-magna ħad titjib. Mela jiena kemm ħanaħraq kaloriji ħad titjib żgur. Dik number 1. Jekk naturalment. Jiġifieri il-metabolizmu jaħdem ukoll kemm se naħraq kaloriji, mhux kemm qed nikol ta' spiss. Assolutament le, anzi, kemm mistoqsija tajba. Waħda mill-ikbar misconceptions illi hawn illi inti trid bil-fors tikol kull satejja u tlieta biex tħaddem il-metabolizmu. U ma ntik l-ebda tort għax hekk anke qabel kienu jgħalmu, tajjeb. Però llum isibu li l-akbar differenza ta' inti kemm iżżomm jew ma żżomm xaħam mhuwiex fi x'ħin tiekol Louise, imma x'tiekol u kemm tiekol. Strictly speaking li tiekol iktar ta' spiss, hemm boost ħafifa fil-metabolizmu, però hija marġinali. U ħafna nies illi ma jistgħux jqogħdu jifqu jieklu kull satej u tlieta, dika tant isajja tqila għalihom, tant hija burden, tant iħossu illi ma nistax nagħmilha u jaqtaw qalbhom ħabba fek. Ħabba dil-famuża satejja u 3 sigħat. Meta fil-verità il-qofol mhuwiex fix xħin tiekol, imma x'tiekol u kemm. Mela ħaġi pereżempju banali. Jekk jiena matul il-ġurnata pereżempju kont se niekol biċċa chicken, patata u 4 frottiet, pereżempju, mhux biex dak li jkun jagħmilha għax ftit wisq normalment dat total f'ġurnata, jien nista' ngħid jew dik iċ-chicken noħodha fl-10, il-patata noħodha fis-satej u l-frotta nieħu waħda kull satej. Jew nista' ngħid isma' iċ-chicken u l-patata u frotta ħa noħodhom għal mod tal-kelma fl-10 ta' filgħodu, il-tlieta l-oħra ħa noħodhom fis-6 ta' filgħaxija. Vi jew va kilt l-istess ammont ta' ikel. Mela it-total, isek għandek il-calculator. Ġifieri mhux bħal meta tajt inti ħadd breakfast, u mbagħad issa insa ta' 3 sigħat tas-satej tal-metabolizmu. U mbagħad kilt f'nofsinhar u ħadd platt jew tiġiġ jew laħam bil-ħaxix u bil-patata, u mbagħad fil-għaxija ħadd shake jew ħadd sir. Sewwa. Ġifieri inti l-platt tiegħek forsi b'ammont ikbar però qed tgħidli inti.
Jista' jkun li Ma fehmx eżatt il-mistoqsija, sorry. Ġibba monti kbar, jien nista' ngħidlok nieħu serji nieħu xi ħaġa filgħodu. Proset. Nieħu l-laħam. Fimtek sew? Brava. F'nofsinhar nikol il-patata tal-platt u fil-għaxija nikol il-ħaxix. Proset. U aħna ġibna eżempji vera banali. Eżatt. Apposta. Imma l-iskop kollu huwa dan. Illi inti ġoli kell hemm dawk li jgħidulhom kaloriji. Issa, jekk jiena għandi bżonn pereżempju 2000 kalorija, kif se nkun naf jisajni nutritionist u l-lum anka tieħu daqsxejn idea mill-internet, diġà ħajatik idea kemm bej wieħed u ieħor għandek bżonn tiekol. Tajjeb, ma toqgħod attent li ma websites tuża, insomma soltu. Mela, issa ġo dak l-ikel hemm daw il-famużi kaloriji. Jekk jien għandi bżonn 2000 kalorija b'kollox, mela jekk jiena kilt 1000 kalorija fil-ħodu u 1000 fil-għaxija, jew kilt 500 għal 4 darbiet, jew kilt 100 għal kemm jiġu 20 darba, xorta b'2000 kalorija ġejt. Ġifieri l-għażla hija tiegħi. Hija l-ammont tal-kaloriji. Hija l-ammont tal-kaloriji. Issa, di tajba wkoll għax għal qed jisma' nistgħu nħawduh. Mela ġieli tixtri eżempju ġelat u jgħidlek għal-mod tal-kelma 2000 calories. Tgħid Grasso darba kien qal illi mhux fiex ħin tieklu li jgħod kemm tikol kaloriji. Le, f'liema sens. Illa kien għandi kaxxa ġelat 2000 kalorija billi ħadd il-ġelat biss ma solvejt xejn. Għax ħsara l-ġismi qed nagħmel, għax x'inhu l-ikel jaffettwa immens. Jiġifieri jiena jekk ħanieħu 1000 kalorija. Il-kwalità, prosit. Il-kwalità tkun kwalità tajba ħafna. Ikella ħanagħmel ħafna ħsara. Vera forsi ma nitqawwix, imma nagħmel ħafna ħsara għas-saħħa. Naħseb nistgħu nkomplu fuq dan is-suġġett għax hemm ħafna u ħafna iktar xi tajt il-ġimgħa d-dieħla Mateus. Grazzi ħafna tal-li kont miegħi. Grazzi lilek. Se jkollna nieqfu hawnhekk ħammorru għat-teleshopping, inħeġġiġkom biex issegwu teleshopping u tgħinu bħalma jgħidilkom dejjem il dawk li appoġġaw lil programmi tagħna u lil dan l-istazzjon wara imbagħad se jkun magħna Joe Mikallef.